In-numru ta' separazzjonijiet f'Malta jiżdied bl-istess rata tal-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. Iċ-Chairperson tal-Alternattiva Demokratika Michael Brukuljo qal li ma nistgħux naħarbu mir-realtà u spjega kif it-tfal ibatu kemm bis-separazzjoni u anke bid-divorzju. Fid-diskussjoni ma' laqdiet mhux governattivi intqal li pajjiżna mhux qed jagħmel biżżejjed fil-politika favur il-familja. Bżonn li jkollna ħafna iktar strutturi li jappoġġjaw il-familja. Ma jistax ikun nibqgħu nitkellmu biss fuq il-valuri u fuq it-twemmin tagħna fil-familja u ma nagħmlux dak li hemm bżonn biex verament ikun hemm dik l-appoġġ holistiku. Nini Lajvira qalet li l-mara hija l-aktar li ndinvesti fi żwieġ u statistika turi li n-nisa huma l-aktar li jopponu d-divorzju. Waqt is-seminar saret referenza għal kampanja istituzzjonalizzata li tissir kontra dħul tad-divorzju f'Malta. Intqal il-moviment li qed jopponi bil-qawwa d-divorzju imma qatt ma oppona r-realtà li teżisti fejn il-gvern jirrikonoxxi d-divorzju li jakkwistaw ċittadini Maltin minn barra.